Inselmilkom, illum l-4 ta' frar, nilqawkom għal qudiesa r-Rożarju immexxija minn Patri Christian Borch, Franġiskan konventwali li ġie ordinat saċerdot 7 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum, Ġesu jċanfar lin-nies ta' Beltu minħabba d-disprezz lejn it-talim tiegħu u jgħidilhom: ebda profeta mu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu. Mulej, kabbar fina il-fidi u ħeġġeġ il-qalb tagħna għar-rieda tiegħek. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej magħkom. Miegħek ukoll. Sejjew narfu li nfusna fil-preżenza tal-mulej, nilqgħu l-imħabba tiegħu għalina fil-waqt li narfu li xi drabi ma lqajniex, ma rafniex, ma smajniex il-kelma tiegħu u ta' dan nitolbuh maħfra u ħnina biex inkunu nistgħu niċċelebraw kif jixraq il-misteri qaddisa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Int li rid tmut għalina fuq is-salib. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej Alla tagħna, għatina li nqimu lilek bruħna kollha u li nħobbu lil xulxin bimħabba spiritwali. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-Ittra lil-Lut. Ħuti, sa issa fil-ġlieda tagħkom kontra d-dnub qatt ma żammejtux hekk kiebes li wasaltu biex xerrittu demkom. Insejtu għal kollox il-kelma ta' twissija li qalilkom tawliet li intom. Ibni, la twarrabx it-twiddib tal-mulej u la taqtax qalbek meta jċanfrek, għax il-mulej iwiddeb lil bini ħobb, jolqot lil kull min jilqa' bibnu. U għall-edukazzjoni tagħkom li intom qegħdin tbagħtu, Alla qiegħed imexxikom tawliet. Min hu dak l-iben li missieru ma jwidbux? Tassew li bħalissa kull twiddiba ma tferraħniex, imma tnikkitna. Iżda mbagħad lil dawk li jkunu tħarġu biha hija troddilhom il-frott ta' ħajja mimlija bis-sliem u bil-ġustizzja. Mela erfgħu l-idejn merħija u l-irkobtejn mitluqa tagħkom u waqbdu triq dritta bħal riġlejkom biex minnu topp ma joħroġ mit-triq imma jerġa' jieħu taħtu. Fittxu li żommu sliem ma' kulħadd u li jkollkom il-qdusija li mingħajrha ħadd ma jara lil-mulej. Qisu li ħadd fostkom ma jibqa' lura mill-grazzja ta' Alla, li ebda erq tamrar ma jinbet fostkom li jġib it-taħwit u li bih ħafna jitħassru. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. It-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Birek ruħ tiegħi il-mulej. B'qalbi kollha nbierek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li għamel miegħek flimkien
it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Bħalma jħenn il-missier għal uliedu, hekk iħenn il-mulej għal min għandu l-biża' tiegħu. Għax hu jaf kif aħna maġuna, jiftakar li aħna trab. Flimkien, it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. Imma t-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem ma' dawk li għandhom il-biża' tiegħu u s-sewwa tiegħu ma' wlied uliedhom, ma' dawk li jħarsu il-patt tiegħu. Flimkien, it-tieba tal-mulej minn dejjem għal dejjem. In-naċ tiegħi jisimgħu leħni u jiena narafhom jgħid il-mulej u huma jimxu warajja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. Glorja lilek mulej. Dak iż-żmien Ġesu mar lejn pajjiżu u d-dixxipli tiegħu marru miegħu. Meta wassal is-sibt daħal jgħallem fis-sinagoga u l-ħafna li semgħuh bdew jistaġbu u jgħidu mnejn kisbu dan kollu. U x'inhu dan l-erf li natalu biex saħansitra qegħdin isiru dawn l-ġubijiet kbar bideh. Dan mhuwiex il-mastru Daxxa bin Marija u Ġagbu u Ġosé u Ġuda u Xmun. Uħutu l-bniet mhumiex hawn magħna u huma skandalizzaw ruħhom minħabba fih. Għalilhom Ġesu, ebda profeta ma hu bla ġieħ jekk mhux f'pajjiżu u fost qrabatu u f'daru stess. U hemmhekk ma seta' jagħmel ebda miraklu ħlief li qiegħed idejh fuq ftit morda u fejjaqhom. U baqa' mistaġeb bin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Ġesu mar idur l-irħula ta' dawk li nħaw jgħallem. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Alla jażel li jidħol fl-istorja tal-bniedem b'mod sempliċi, b'mod ordinarju, tal-ħajja ta' kuljum nistgħu ngħidu. Tantu hekk illi lil Ġesu mhux kulħadd jintebaħ bih, mhux kulħadd jarfu, u kienu ħafna dawk li skandalizzaw ruhom kif jista' jkun bniedem bħalhom sempliċi jagħmel dawn l-ġubijiet kbar. Jgħid kliem li huwa qawwi, kliem li huwa awtorevoli. Aħna wkoll, forsi xi kultant nistennew illi Alla jagħmel affarijiet straordinarji li jkun wieħed illi jiġbed l-attenzjoni fuqu. Imdorrijin ħafna f'ambjent ta' nies illi jkunu popolari u li jiġbdu n-nies warahom. Ġesu jażel lilna jħobbna mill-qrib, fis-silenzju. Jagħtina kelma li tagħmlilna l-ġid sal-iktar punt profond tal-qalb tagħna. Dik il-kelma li kultant kif smajna fl-ewwel qari tista' tinstema' bħala twissija, bħala kelma ta' ċanfira li kultant taħsadna, imma li fil-verità hija l-espressjoni ta' dan Alla li huwa missier ħanin li jħobbna li jrid iressaqna iżjed lejn qalbu. U għalhekk jekk nixtiequ li niltaqgħu ma' Ġesu, irridu nfittxu li nidħlu fejn hemmu, f'dak li huwa sempliċi, f'dak li jmiss il-fond tal-qalb tagħna. Għaliex kull fejqan, kull miraklu huwa biss espressjoni esterna ta' dak li diġà jkun seħħ fil-qalb tagħna, ta' dik il-laqgħa sabiħa, ta' dik ir-relazzjoni li tibda tinbet u tħalli l-frott tal-għaqda
tal-bniedem ma' Alla. Għaliex Alla għalhekk sar bniedem bħalna, għalhekk kien viċin tagħna, għalhekk jibqa' magħna dejjem sal-aħħar taż-żmien biex nibru f'relazzjoni intima miegħu. Illum ejjew ukoll minn barra il-infittxu din ir-relazzjoni ma' Ġesu fis-sempliċità tal-ħajja tagħna, Ġesu li jiġi fejn aħna ninsabu u mhux jistenna li nkunu aħjar minn aħna biex jilqana. Narfu wkoll kemm il-darba aħna ma napprezzawx l-imħabba li hu jurina permezz ta' dawk li huma l-iktar qrib tagħna, permezz ta' ġrajiet sempliċi. Hekk li nibdew nistennew xi profeta kbir u ma narfux li Alla qiegħed ikellimna diġà bl-imħabba li jurina bil-ġrajiet tagħna ta' kuljum. Ejjew illum nitolbuh jigwidana biex narfu l-preżenza tiegħu, biex nilqawh bħala l-missier twajjeb u ħanin li jikkoreġi lil uliedu biex iressaqhom iżjed lejn qalbu, biex jagħtihom ħajja isbaħ, ħajja aktar dinjituża. Uti, Alla jaf li aħna bnedmin dajfa u jinsab dejjem lest biex jenna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Mimlijin bil-fiduċja fit-tjieba tiegħu, inresqu qudiemu dawn it-talbit tagħna u ngħidu mulej ħares lejna u ismana. Għaluliet il-Knisja biex iħossu l-faraġ ta' Kristu huma u jixdu għalih quddiem id-dinja, nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Għal kull min għandu xi tip ta' responsabilità u jqiegħed il-fiduċja tiegħu biss fil-mod ta' kif jaħseb moħħu sabiex jinfetaħ għal Alla li jmexxi kollox. Mulej ħares lejna u ismana. Għal dawk ħutna li jitfixklu quddiem il-ħtijiet tagħhom u tal-oħrajn sabiex jintelqu bil-fiduċja f'Alla li jaħfer u jġeddet il-wiċċ tal-art. Nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Għalina li biex nemmnu rridu naraw immissu sabiex is-sinjal umli tal-ħobs u tal-inbit fiċ-ċelebrazzjoni tal-Ewkaristija iwettaq il-fidi dgħajfa tagħna. Nitolbu. Mulej ħares lejna u ismana. Missier Qaddis li taf xemm moħbi fil-fond tal-qalb ta' wliedek, fidejk inqedu dawn it-talbit tagħna aħna u nitolbuk tismana. Bibnek Ġesu Kristu Sidna. Amen. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Nilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u għall-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fuq l-altar tiegħek mulej, aħna l-qaddejja tiegħek għedna l-offerti tagħna. Fil-ħnina tiegħek ilqaħħom u għamilhom is-sagrament tal-fidwa tagħna bi Kristu Sidna. Amen.
Il-mulej maħkom. u miegħek ukoll. Nerfaw qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew, mulej, missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddu lek ħajr bi Kristu Sidna. Faqda ta' mħabba niftakru fil-mewt tiegħu. Fidi ħajja nistqarru l-qawmin tiegħu u b'tama sħiħa nistennew jiġi fil-glorja. Għalhekk mal-qaddisin u l-anġli kollha infaħruk u ntennulek bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smawiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ola tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smawiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, radlek il-ħajr, birek qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ukoll wara li klaħ għall-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi. Il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi il-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rroddulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisk, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza u Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostlu l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex li tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Ħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-ħena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem.
Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatiha is-sliem u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Raw il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħin jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda bis kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej, inti qawwejtna bid-don tal-fidwa tagħna. Għamel nitolbuk li b'din l-għajnuna għas-salvazzjoni tagħna nissaħħu dejjem fil-fidi vera bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Inbirku l-mulej. Roddu ħajr lill-Alla.
L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana isma tal-btana, eħlesenna u jqaf mana. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u li tikun iben tijek bħalna. O Ġesu tija jaħfrilna d-nubitna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erwieħ kollha u għajn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. L-ewwel misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżina ta' kuljum matina l-lum, għafrinna nubina bħalma nafru minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tġrib, iżda l-isna mid-deni għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem għamen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erwieħ kollha u għajn lil dawk li l-aktar jeħtieġu l-ħnina tiegħek. Tieni misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Obżina ta' kuljum matina l-lum, għafrinna d-nubietna palma naħfru l-minuħati għalina, l-addaħannix fit-tġrib iżda l-isna mid-deni għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen. Islim għalik, Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Malla tlopalina mitimbin, issa fissija tal-mewt tagħna għamen.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, uri li inti omna. Jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-irwieħ kollha u għejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misteru tal-glorja. Meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgda fl-art. Obżina ta' kuljum għatina l-lum, għafrinna d-nubietna, bħalma naffru minnu ħati għalina, la ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mitnbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' l-dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, uri li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern. Kull ġenna l-irwieħ kollha u għejn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru tal-glorja, meta Sitna Marija kienet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif fis-sema ekda fl-art. Obżna ta' kuljum matina l-lum, għafrinna n-nubietna palma nafru minnu ħati għalina, għaddaħannix fit-tiġrib, zdeħlisna mid-deni għamen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. F'kim il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma talbtana Ġesu li twilet għalina u rrid ikun nidem bħalna. U Ġesu tija jaħfrinna d-nubitna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna li rwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru tal-glorja, meta Sitna Marija kienet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-semek da fl-art. Obżna ta' kuljum matina l-lum, għafrinna n-nubietna palma nafru minnu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, izdeħlisna mid-deni amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Għaddisa Marija Ummallat, l-palina mitimbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Islim għalik Marija, bil-grazzja mimlija, l-mulej miegħek.
Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. F'kim il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. O Ġesu tija jaħfrinna d-nubiet naħarisna minn nar tal-infern, kull ġenna l-erwieħ kollha u għajn lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Islim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja l-ewwa ta' matana, islim għalik. Lilek inħajtu għali xaħna trufnati u li teva, lilek li tnedu, aħna li nibku nolfqu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, dawwa lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina, urina wara dan trufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, o ħanina, o pija, o ħelwa, o verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa, issirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif fis-sema ikda fl-art. Qabżna kuljum għatina llum, affrinna d-nubietna palma nafru minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, tlob għalina mit-tinbin, issa fis-sija tal-mewt tagħna amen. Gloria lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. F'kim il-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jiddililhom. jistrieħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier etern Alla, enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu qaddis Alla, enna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-ħaġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispiritu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tjiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, pewgba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, faraġġ tal-migranti, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddissin kollha, itlob għalina, sultana mlisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, enna lina, itlob għalina qaddisa Umm Alla, biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem
u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa' bil-qawwa t'Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe, slim għalik ħarries tal-Feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-Ibnu. Fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Mqaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlana l-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turokku, Itlob għalina. San Pawl Missirna, Itlob għalina. San Publio, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddessin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla lina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-issem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-issem ta' Ġesu, imbirek l-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirek l-kbir Omm Alla Marija Santissima, imbirek l-imqazza Immakulata Konċizzjoni tagħha, imbirek it-tluq glorjuż tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni Uomm. Imbirek San Giuseppe Arus Kastismu tagħha. Imbirek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. Ir-Rużarju u l-Barka Sagramentali wasluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum.
Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli ħidmietha fis-soċjetà mod speċjali fis-sitwazzjoni preżenti huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew iċċempel fuq 21 241 281. Il-Knisja tkompli tappella biex nosservaw b'attenzjoni l-miżuri għal ħarsien tas-saħħa bl-użu tal-maskra, il-ħasil tal-idejn u d-distanza soċjali. Grazzi u saħħa!